palissa att nu hos bli inte lasset för ena för sin deriji. Nu hos då sett palissa med kostymer och koll. Set għandu l-vantaġġi u l-iżvantaġġi tiegħu. L-vantaġġi tas-set ovvjament jibdew once l-set ikun mibni. Imma sakemm naslu dak il-punt, fih ħafna żvantaġġi. Kostumi għedin setjati fi żminijiet differenti, għandna kostumi fil-1500s, għandna kostumi tal-gwerra, kostumi tas-70s. Ovvjament ir-raġuni għalfej qegħdin set f'żminijiet differenti tkunu tafuh meta tibdew taraw deċeduti. Infakrak minna Benjamin, jina Amelia de Fonseca. Kien hemm ħafna nies li għanuna u minn qalbi nirringrazzjahom għax għanuna b'mod salvaġġ kif jgħid il-Malti.